Il-karattru tal-kartuns tant popolari mad-dinja kollha, Popeye the Sailor, għala 90 sena. Dan hekk kif fi-17 ta' Jannar tal-1929, Popeye dera l-ewwel darba f'rivista tal-comics. Il-karattru ta' Popeye inħoloq mill-kartunist Elsie Chrysler Segar u baqa' joħloq comics ta' Popeye sal-mewt tiegħu fl-1938. Wara mewtu u ma' żmien, Popeye evolva minn karattru fuq rivista tal-comics għal karattru animat tal-cartoons u anke għal karattru fuq il-liżar taċ-ċinema. Il-karattru ta' Popeye huwa magħruf għas-sens ta' umorizmu li bih jinissel bis-sima fuq kull min jarah permezz ta' mezzi ġenji ta' kif isib soluzzjoni għal problemi li jinqalgħu fl-istejjer tiegħu. Huwa magħruf ukoll għas-saħħa kbira li jakkwista meta jikkonsma xi bott spinaċi. Iżda l-iżjed avveniment li ta' spiss jirrepeti ruħu f'xi storja ta' Popeye hija l-pika ta' Popeye ma' Bluto, l-antagonist prinċipali u r-rival tiegħu għall-imħabbet Olive, il-karattru prinċipali femminili fl-istorja. L-istorja ta' Popeye hija marbuta sew ma' pajjiżna dan għaliex fl-1979 imbena set fil-bajja tal-Ankri fil-Mellieħa għal film musical li jġib l-istess isem Popeye li nġibet u nħareġ sena wara fl-1980 b'attur mibki Robin Williams fil-parti prinċipali. Minkejja li dan il-film ma tantx għamel suċċess kummerċjali, is-set tal dan il-film inżamm u sal-lum il-ġurnata għadu attrazzjoni turistika, speċjalment għat-tfal. Sħarriġ li sar fl-aħħar snin mill-Euroscreen wara li Malta gawdet aktar minn 12 miljun fis-sena f'reklamar b'xejn bil-film Popeye. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.